Minkejja l-riċiklar tal-iskart qed isir aktar popolari, pajjiżna qed jirriċikla biss 12% tal-iskart kollu li jiġġenera. Għal dan il-Ministru għall-Ambjent José Herrera waqt li tenna l-impenn tal-Gvern li sal-2020 din ir-rata titla' għal 60%. Huwa qal li s-separazzjoni tal-iskart se tinferex mal-ibliet u l-irħula kollha f'Malta u mhux tibqa' biss fuq bażi ta' kunsilli lokali. Wasal iż-żmien li issa ħanġiex affarijiet. Wan il-separazzjoni tal-iskart se jiġi mifrux fuq Malta u għawdex kollu. Mhux fuq numru ta' kunsilli biss ma fuq Malta u għawdex kollu. Bliġi, jinsirek. U tieni net min ma jkooperax kemm domestiku kemm ukoll industrijali u kummerċjali jibda jeħel il-penali li għandu jeħel. Il-Ministru fakkar fil-wiegħda tal-Gvern li sal-2019 tidħol l-iskema ta' refużjoni fuq il-fliexken tal-plastik. Intant, il-kumpanija Greenpack li għandha bosta bringing sites f'lokalitajiet f'Malta u Għawdex nidiet l-iskema Affeċ u Irbaħ li permezz tagħha se jrebħu €100 kuljum għal min jirriċikla il-fliexken tal-plastik. Qegħdin nitolbu lill-pubbliku illi il-fliexken tal-plastik li għandhom jafġuhom, jiktbu t-telefon number fuqu, jarmuh fil-bringing site il-blu u minn hemmhekk kuljum nażlu fl-ixkun li jkun hemm intrama u rebħuh €100. L-Inġinier Xkembri qal li l-iskema hija mirata biex tnaqqas il-ħmieġ mill-ambjent tagħna waqt li tinkoraġġixxi l-ġbir ta' kontenituri tal-plastik. Intant, is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsillu Lokali Silvio Parnis qal li din il-missjoni kontra l-iskart trid tiġi indirizzata minn kull aspett. Qal li l-Gvern se jkun qed jimbotta l-kunċett ta' iktar Green Wardens li jagħmlu iktar xogħol ta' qassa ambjentali fil-lokalitajiet, kif ukoll ta' gwardjani li jkunu kapaċi jgħallmu lit-tfal fl-iskejjel dwar ir-riċiklar.